Għal-raba sena konsekuttiva, l-Kulleġġ Santa Teresa ser jerġa' jorganizza l-Jazz Fest li hija l-maratona ta' sports annwali tiegħu fil-grounds tal-Iskola Sekondarja tal-Bniet fl-Imrieħel u ta' Birkirkara Football Club fl-Infetti. Li dis-sena se ssir mill-4 sas-6 ta' Mejju jkunu l-ġimgħa s-Sibt u l-Ħadd. Naturalment se ssir għal darb'oħra għal Community Chest Fund. Fl-uffiċċju tal-Prinċipal tal-Kulleġġ Santa Teresa saret konferenza għall-istampa li fiha l-Prinċipal tal-Kulleġġ Dr. Frank Fabri ħabbar id-dettalji tal-maratona li dan il-kulleġġ jorganizza kull sena. Din is-sena daret ukoll promozzjoni ta' 7 ġimgħat fl-iskejjel kollha tal-kulleġġ b'Riżq il-ħajja sana u ġew promossi l-atleti Maltin fejn uħud minnhom jaħdmu fl-istess kulleġġ. Din is-sena il-maratona se tkun effokata fuq diversità ta' sports differenti, minn rugby għal football, għal judo, għal darts u ħafna disċiplini sportivi oħra. Naturalment, waqt li għaddej dan il-festival ta' sports, il-familja Maltija tista' tiġi hemmhekk li se jkollna numru ta' stands u numru ta' attivitajiet għall-familja.